semmet leħina biex tħeġġeġ lill-poplu ta' Alla għal din l-għamla ta' talba kontemplattiva. L-aktar li nixtieq insemmi minħabba l-effett kbir fuq il-ħajja tal-insara u minħabba l-għarfien awtorevoli li kellhom il-Knisja huma d-deritt ta' Lourdes u d-deritt ta' Fatima. Jekk il-Madonna eżistieje ġewwa Fatima talbitna bil-ħerqa u rid lilha nfisha bħala s-Sultana ta' Rużarju u tixtieqna nitolbu Rużarju. L-ewwel ħaġa, min aħna biex ngħidula le? Biex taħseb li int? Biex Alla tiġi titlobna nitolbu din it-talba u aħna diġà għandna 100,000 skuża għaliex ma nitolbux din it-talba. Però llum nittama li naħħu l-iskużi u niftħu qalbna beraħ u nifhmu eżattament din il-qawwa ta' Rużarju eżistijie. Il-qawwa ta' Rużarju u l-iskop ta' Rużarju Ġwanni Pawlu Tini jaqsmu f'5 riflessjonijiet u jgħid hekk. L-ewwel ħaġa, ir-Rużarju huwa talba fejn flimkien ma' Marija aħna niftakru fi Kristu. Mela l-qalba hija li nżommu l-memorja ta' Ġesu ħajja fil-ħajja tagħna flimkien ma' Marija. Meta aħna nitolbu t-talbiet ta' Rużarju, nimmeditaw il-misteri, mhux kontinwament qegħdin niftakru f'Ġesu fil-ħajja tiegħu bil-mument li twilet sal-mument li telassema u bat l-Ispirtu Santu u ħaddan miegħu mill-ġdid l-Ommu Marija fis-sema. Min jitlob ir-Rużarju bil-verità u bis-sens ifisser li jżomm qalbu mimlija bil-memorja ta' Kristu fil-ħajja tiegħu. U jekk nafu li Ġesu huwa s-Salvatur tagħna, u jekk nafu li Ġesu huwa dak li tifejjaqna, dak li ħajati sens għall-ħajja tagħna, dak li se jeħlisna mill-kriżijiet tagħna, fil-familji tagħna, fis-soċjetà tagħna, fil-Knisja tagħna. Jekk nafu li Ġesu huwa l-qalba u ċ-ċentru ta' kollox, kif nistgħu ma nżommux lilu fil-memorja tagħna? Marija kienet iżomm il-Kristu f'qalba taħseb fuq kliemu, fuq il-ġrajiet li kienet tesperjenza tiegħu fi-skiet ta' qalbna. Allura meta aħna niftakru f'Ġesu flimkien ma' Marija fir-Rużarju, il-Madonna bħal donna tiftħilna qalbna u tiftaħ qalba sabiex lilna ddaħħalna f'qalba li hija mimlija bil-memorja ta' Kristu, li hija mimlija b'din l-esperjenza ħajja ta' Ġesu. Ma' Marija aħna niftakru fi Kristu fir-Rużarju. It-tieni ħaġa jgħidilna Ġwanni Pawlu Tini, li fir-Rużarju ma' Marija aħna nitalmu lil Kristu mingħand il-Madonna. Isimgħu xejn. Tikkontempla x-xeni ta' Rużarju faqda ma' Marija huwa mezz biex titgħallem minnha ħalli tifhem lil Kristu, tiskopri s-sigriti tiegħu u tifhem il-messaġġ tiegħu. F'kull darba eżistijie li aħna nimmeditaw xi posta. Hemmhekk qegħdin nitalmu aktar mhux biss niftakru l-memorja tagħna biex naħsbu f'Ġesu. Imma qegħdin nitalmu lil Ġesu. Nitalmu d-diskors tiegħu fil-mumenti kollha ta' ħajtu. Niftakru l-kliem li qalilna ħalli nżommu f'qalbna ħalli nkunu nistgħu ngħixuh u niskopru tassew x'inhu l-Vanġelu. Niskopru tassew Ġesu xi jrid jgħidilna. It-tielet ħaġa li jgħidilna Ġwanni Pawlu Tini waqt ir-Rużarju. Fir-Rużarju aħna ma' Marija insiru nixbħu lil Kristu għaliex? Għaliex meta aħna naħsbu f'Ġesu, meta aħna nitalmu lil Ġesu, l-Ispirtu Santu bil-mod il-mod jibda jibdilna f'Ġesu. Mela t-talba ta' Rużarju hija mument eżistijej meta nħallu l-Ispirtu Santu ikompli jibdilna. F'kelma waħda ikompli qaddisna u jagħmilna qaddisin. Mhux ta' bxejn il-qaddisin kienu jitolbu Rużarju f'kull mument liberu li kellhom. Ġwanni Pawlu Tini jipproponi 3 qaddisin partikolari li kienu devoti kbar ta' Rużarju. Però jgħid li bir-Rużarju dawn sabu triq ta' qdusija. L-ewwel qaddis li jsemmi huwa San Piju tal-Pjagi. Il-kol kemm aħna nafu kemm Patri Piju kien jitlob it-talba ta' Rużarju. Kemm Patri Piju attribwixxa tant grazzi li saħħew madwaru
għat-talba ta' Rużarju li hu kien jitlob lejl u nar. Kemm santi naraw ta' Patri Piju bil-kuruna f'idejh. L-istess Madre Teresa sistijaj, tina qaddisa li Ġwanni Pawlu Tieni jipproponilna. Kemm tant għamlet vjaġġi u fuq l-ajruplan kienet titlob ir-Rużarju. Min mument għal ieħor kienet titlob din it-talba li tkun maquda ma' Marija ħalli tinbidel f'Ġesu magħha. U t-tielet qaddis li jipproponilna Ġwanni Pawlu huwa Bartolo Longo, semmejnieh diġà f'mument ieħor, li kien saċerdot satanista, kellu esperjenza ta' Marija, sema fil-qalb tiegħu li min ixerret ir-Rużarju jsalva, u ħabbrek fuq li ħabbrek biex bena s-santwarju ta' Pompej fejn ir-Rużarju tant jintalab. Dan il-qaddis li fir-Rużarju wkoll sab triq ta' qdusija. Ġwanni Pawlu Tieni jistejdilna iva, l-qdusija hija li nbidlu f'Ġesu u fit-talba ta' Rużarju l-mulej dan jagħmlu. Il-Papa jgħidilna wkoll li r-raba aspett ta' Rużarju hija li ma' Marija aħna nitolbu lil Kristu. It-talba ta' Rużarju hija talba ta' interċessjoni qawwija, nirriflettu fuq aktar tard. Il-Papa jikkwota l-Katekiżmu tal-Knisja. Il-Knisja tallimna hekk. It-talba tal-Knisja hija msaħħa bit-talba ta' Marija. Aħna u l-qaddisin eżistijaj maqudin fl-imkien mal-erwieħ tal-Purgatorju bħala Knisja waħda. U jekk il-qaddisin jitolbu għalina kemm iktar Marija Malla. Is-Sultana tas-sema u tal-art, is-Sultana tal-qaddisin kollha. Meta aħna nitolbu t-talba ta' Rużarju u noffru l-intenzjonijiet tagħna, Marija tkun mhux qed nitolbu lilha, imma hi tkun qed titlob magħna għal dawk l-istess intenzjonijiet li aħna nagħmlu. Titlob magħna l Ġesu. U dan hija dimensjoni li rridu niskopruha eżistijaj. Il-Madonna bħala parti mill-Knisja mhux titlob għalina biss, imma titlob magħna. Kemm sabiħa. Kemm sabiħa. Marija titlob magħna lil Ġesu. U din hija esperjenza qawwija eżistijaj li għamlet l-ewwel Knisja fil-bidu tagħha. Meta fiċ-ċenaklu l-apostli kienu jitolbu flimkien mal-Madonna. U din il-qawwa ta' Rużarju turinna Marija pereżempju fid-diritt tagħha ġewwa Lurd. Ġewwa Lurd il-Madonna ma' Bernardetta kienet titlob it-talba ta' Rużarju, ma kienet tgħid xejn titlob il-glorja. Però turina li l-qawwa ta' Rużarju tinsab propju f'din il-preżenza ta' Marija li tingħaqad magħna u titlob magħna kif ġara fl-ewwel Pentekoste. U għalhekk eżistijaj li mit-talba ta' Rużarju joħorġu tant grazzi. Għaliex jekk il-Madonna tingħaqad magħna meta aħna nitolbu Rużarju, jiġri dak li ġara meta Marija marret iżżur lil Eliżabetta. Eliżabetta mtliet bl-Ispirtu Santu hekk kif Marija marret iżżura. Il-Madonna ma qalet xejn baqgħet sikta. Imma Eliżabetta mtliet bil-qawwa tal-Ispirtu Santu għaliex għax Marija kienet dik l-Ispirtu Santu diġà niżel fuqha. Diġà hija mimlija kompletament b'dil-preżenza tiegħu. U fir-Rużarju eżistijaj huwa Pentekoste ġdid fil-ħajja tagħna f'kull mument li nitolbu Rużarju. Marija tingħaqad magħna u aħna nimtlew bl-Ispirtu Santu. Araw eżistijaj u kellna nifhmu eżattament kull darba nitolbu Rużarju aħna nkunu fiċ-ċenaklu. U l-Knisja għandha bżonn Pentekoste ġdid eżistijaj f'kull mument tal-istorja tagħha. U allura jekk inħallu l-Omna Marija ddaħħalna fiċ-ċenaklu ta' qalba, jekk inħallu l-Madonna tiġborna fl-imkien għat-talba ta' Rużarju, hemmhekk inkunu qegħdin niftħu qalbna biex nagħmlu l-esperjenza ta' Pentekoste kif għamluha l-Apostli fiċ-ċenaklu. Pentekoste seħħ meta l-Apostli kienu maqudin ma' Marija Ġesu. U l-preżenza tal-Madonna ma kienx kombinazzjoni f'Pentekoste. Kif Ġesu sar bniedem permezz ta' Marija, hekk ukoll il-ġisem tiegħu li hu l-Knisja aħna ukoll jissawwar bil-qawwa tal-Ispirtu Santu ukoll bil-preżenza ta' Marija. Bħalma Marija hija Kristu li bent Alla, hekk ukoll Marija ssir il-Knisja biex Ġesu nkarna.